jitqanqal u jħajjar għad-dnub, iva niġħad. Għal-mistoqsijiet li ġejjin inwieġbu iva nemmen. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna li twilet Marja Verġni, bata u miet u difnuħ, għamin bejn imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier, iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fil-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem, iva nemmen. U Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra tad-dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. blaċ nistennew l-ilma il-ħaj, ibnina fik li lek inxandru sa' kem
nisru induru lejk għal-verità. Poplu għadil samilna tiegħek għawl biex taraħ din l-art. Kun inti dawl jifhem u lejti filubna. Dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Imħeġġa slim tid-dinja msikna għal-kemm bitlub aħna mtaqlin. Din kemm teqbis tista' salvana ħankunu leħnek fl-art. Kun inti dawl jifhem u lejti filubna. Dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Kun inti dawl jifhem u lejti filubna. Dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Mixtieqa dawl fit-tlamet nisru induru lejk għal-verità. Poplu għadil samilna tiegħek dawl biex taraħ din l-art. Kun inti dawl jifhem u lejti filubna. Dawa li triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Imħeġġa slim tid-dinja msikna għal-kemm bitlub aħna mtaqlin. Din kemm teqbis tista' salvana ħankunu leħnek fl-art. Kun inti dawl jifhem u lejti filubna. Ħatkun it-triq tal-poplu tiegħek illum miġbur. Nibqgħu bil-qiegħda ħalli issa b'attenzjoni jinsegwu l-kelma tal-Alla. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu, intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-magħmudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li qatt ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar, il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intkom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien, is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar.
Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifra falla s-salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddeja tiegħu. Ngħidu flimkien, setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Iva, min issa l-qoddim kull nisel isejjaħ li ħinja, għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis u l-isem tiegħu. Ngħidu flimkien. Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Ngħidu flimkien. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin, mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u lonja batom il-barra b'xejn. Ngħidu flimkien. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Ngħidu flimkien. Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Dawl biex idawwa lil ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-aħbar it-tajba skont San Luqa. Meta l-ilhom iż-żmien għat-tisfija tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lil-mulej. Bħalma hu miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwielet l-ewwel wieħed jiġi konsagrat lil-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċiċen kif jingħad fil-liġi tal-mulej. Kien hemm f'Ġerusalemm raġel jismu Xmun, dan kien raġel ġust u tajjeb li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u l-Ispirtu Santu kien fuqu. U kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara lil Kristu tal-mulej. Ġimela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri ġibu t-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u ħadu fuq dirajh birek l-Alla u qal: Issa o Sid, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek. Għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt tal-popli kollha. Dawl biex idawwa lil-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal il-Marija ommu: Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal u jmeruh. U intu kol minn naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek ħalli jinkixfu l-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jitqawwa u jimtela bil-għarf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej tifħili l Kristu tal-nim tal-Evanġelju. Hija okkażjoni ta' ferħ illi llum f'dan is-santwarju qed naraw sinjal kbir ta' ħajja. Eżiż ġenituri imqanqlin mill-Ispirtu bħal Xmun tal-Vanġelu, illum ġejtu biex tippreżentaw il-ulidkom
f'din il-festa sabiħa fejn qed niċċelebraw il-ħajja, don gratuitu ta' Alla. Eżis ġenituri, xi tfisser din il-preżentazzjoni li qed niċċelebraw illum? Hija l-laqa ta' Alla mal-bniedem u tal-bniedem ma' Alla. Din hija l-preżentazzjoni. Intom ġibtu lil olidkom għaliex il-mulej oġbu jżur il-familja tagħkom u tagħkom rigal tant prezzjuż, ir-rigal tal-ħajja. U intom għax imnebħin mill-Ispirtu ta' Alla ilqajtu dan id-don b'umiltà minn idejn Alla u llum ġejtu biex trodulu ħajr. Imma llum hija wkoll il-festa fejn Alla qiegħed jiġi jiltaqa' magħkom, qed jiltaqa' magħna, qed jiltaqa' ma' dawn it-trabi li ftit tal-ġranet ġimgħat jew xurilu irċivew is-sagrament tal-Magħmudija. Alla li jippreżenta lilu nnifsu bħala dawl illi jdawwal, dawl illi juri fejn qegħdin naraw il-ġmiel ta' madwarna permezz ta' dan id-don tad-dawl tal-fidi u nistgħu naraw direzzjoni ċara fil-ħajja. Eżis ġenituri, kieku kelli nistaqsik, x'se tagħti lil dawn uliedek? X'se tagħtihom? Bla dubju l-ewwel u qabel kollox offrejtulhom id-dar, l-ambjent li huwa bejta ta' ħajja u ta' mħabba. Offrejtulhom l-ikel ta' kuljum u tinkwetaw jekk taraw li dawn uliedkom forsi mhumiex jieklu biżżejjed. Qed tfittxu li tagħtu lil uliedkom tipprogrammaw minn issa x'tip ta' mediċini jew edukazzjoni se toffrulhom u dan kollu hu meħtieġ. Però hemm żewġ rigali li intom tistgħu tagħtu lil uliedkom illi huma imprezzabbli, huma neċessarju bżonjużi daqs l-ikel, il-kura u l-mediċina li diġà tagħtu lil uliedkom. U x'inhuma dawn iż-żewġ doni? L-ewwel nett l-għoża u l-istima tal-ulied. L-ulied għandhom bżonn il-preżenza tagħkom l-ewwel u qabel kollox. Jiena nifhem li llum forsi iktar miż-żminijiet li mgħoddija intom il-ġenituri fejn speċjalment fejn taħdmu t-tnejn ikolkom ġurnata memlija u issa is-sitwazzjoni komplet tiżdied bil-preżenza ta' dawn it-trabi fil-familja tagħkom. Imma sibu ħin biex tgħadduh ma' wliedkom. Minkejja x-xogħol għandkom x'tagħmlu kemm għandkom x'tagħmlu, fitxu li toffru dak il-ftit ħin imma imprezzabbli biex tilagħbu ma' wliedkom, terfgħu lil uliedkom, tagħnquhom għax dawn huma rigali Alla fdaħ fil-familja tiegħek. U dak il-ħin inti toffri lill-familja dak huwa investiment quddiem Alla għaliex iż-żmien li inti toffri lil uliedek ma jistgħux iroddulek lura imma jroddulek il-mulej. Mela eżiż l-ikel li intom toffru il-mediċini u l-kura dik jista' joffriha xi ħadd ieħor imma il-preżenza tiegħek bħala ġenitur bħala omu missier dik int biss tista' toffriha. U t-tieni rigal, it-tieni don li intom insejħa biex tagħtu lil uliedkom x'inhu? Huwa id-don tal-fidi, id-don tal-fidi nisranija. Għalhekk illum ġibtuhom hawnhekk fit-Tempju ta' Alla biex permezz ta' Marija, Sitna Marija ta' Pinu, tippreżentaw il dawn uliedkom lil Alla. Fil-waqt li ġġeddu l-impenn tagħkom illi tgħinuhom jikbru fil-fidi għaliex il-bniedem mhuwiex ġisem biss, dak li hu materjali biss, imma l-bniedem huwa maħluq biex jgħix fl-ispirtu. Għalhekk fil-Vanġelu li ġie proklamat lilna hawnhekk illejla isemmi għal 3 darbiet l-ispirtu illi nebbaħ, illi anqal u li mexxa u ħeġġeġ il-xmun u għall-istess spirtu li anqal lilkom biex ġejtu hawn u dan l-ispirtu li tħalluh imexxikom
fit-trawwim fil-fidi lil dawn ix-xkejknin u lidkom. Jiena naħseb għandkom tħossukom gburin bħala ġenituri li tkunu intom l-ewwel li talmu lil ulidkom kif jgħidu l-ewwel talb, kif ikollhom esperjenza diretta ma' Ġesu frott l-imħabba li intom tesprimu magħhom. U dan hu li nawguralkom u jalla l-mulej imexxikom f'din il-missjoni li qed jafdalkom. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistedinkom jekk jista' jkun iżommu trabi fidejkom issa għal dan il-mument ċentrali ta' ċelebrazzjoni li qegħdin niċċelebraw. Imqazza Verġini Marija, Sultana tal-Familja, ġejna llum f'dan is-santwarju tiegħek ta' Pinu biex impoġġu it-tfal tagħna rigal ta' Alla lill-familja tagħna taħt il-ħarsien matern tiegħek. Om ta' Ġesu, ilqa lil-ulidna taħt il-mant tal-ħniena tiegħek u ħarishom minn kull deni. Ħudhom int fidejk u mexxihom fit-triq it-tajba biex jikbru fis-sempliċità, fl-innoċenza, fil-qawwa, fis-safa, f'saħħithom u fil-għena. Om qaddisa ta' Alla, tron tal-erf, aqlanna minant il-mulej il-grazzja li natuhom trobbija nisranija. Hekk iseħħ fihom il-pjan kollu mħabba tal-missier. Isiru jixbħu ta' kuljum lil Kristu u jgħixu mnebħa u mmexxija mill-Ispiritu Santu. Verġni Marija, Om tal-Knisja, ħajjiddi fihom id-dawl tal-Magħmudija biex minn xkunitom jifmu jibnu ħajjithom fuq l-Evanġelju, jiskopru il-valuri tas sagrifiċċju, tal-istudju u tax-xogħol, tal-imħabba, tas-solidarjetà u jitalmu jaqsmu dak li jkollhom ma' sħabhom u ma' ħbibhom, mal-foqra u mal-batuti. U Madonna ta' Pinu, aħna npoġġuhom taħt il-protezzjoni tiegħek biex ikomplu jikbru fil-grazzja quddiem Alla u l-bnedmin. U hekk jum wieħed il-Knisja tifraħ bil-virtujiet tagħhom u s-soċjetà tgawdi mill-impenn ċivili tagħhom. Qaddisa Marija, Om tal-Ħajja, flimkien ma' Kristu imsallab, aħna ngħidulek, ara wliedek huma tiegħek. Ġesu, afdawhom fidejk, b'sentimenti ta' ringrazzjament u ta' fiduċja, nafdawhom illum fidejk. Kun għalihom Om, għallima u gwida, illum u dejjem. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sitna Marija ta' Pinu itlob għalina. Nitolbu. Imla mulej bl-Ispiritu ta' Kristu l-inna l-koll li nġbarna f'darek biex imexxi dejjem kull emil tagħna u jdawa li triqat kollha tal-Knisja u li qaddes il-ħajja kollha tal-Verġni Marija. Ħajkompli qaddes il-familji tagħna bi Kristu Sidna. Fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni nistednukom imbagħad biex waqt il-kant tal-aħħar tersqu hawnhekk familja sabiex nagħtu tifkira lil kull familja
din l-okkażjoni sabiħa, wara mbagħad nistgħu niltaqgħu quddiem il-kappella ta' Pinu biex nieħdu ritratt tal-okkażjoni flimkien. Il-mulej magħkom. Il-mulej berikkom iħariskom il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. You call me out upon the water, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you never failed, and you won't start now. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Oh. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. I will call upon your name. Keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. I am yours, and you are
Ruħi tfaħħar il-kubar tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifrafalla is-Salvatur tiegħi għaliex hu xeħet għajnejk u jiċċokon tal-għadija tiegħu iva min issa il-qudiem kull misel jisejjaħni jinjam. Ruħi tfaħħar il-kubar tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifrafalla is-Salvatur tiegħi. Għaliex Setani għamel miegħi wejjeġ kbar għattis u l-isem tiegħu. Ruħi tfaħħar il-kubar tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifrafalla is-Salvatur tiegħi. Il-ħina tiegħu tinfirex fuq żmien fuq dawk li jibżgħu minnu wera il-qawwa ta' triqu u xerret lil dawk il-ħabra f'qalbhom. Ruħi tfaħħar il-kubar tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifrafalla is-Salvatur tiegħi. Isel il-onja minn fuq it-tron tagħhom u olla l-ċkejknin mela kull ġid lil milu bil-ġu l-onja batom il-barra b'xejn. Ruħi tfaħħar il-kubar tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifrafalla is-Salvatur tiegħi. Ħassib Iżrael